Id-deputat Nazzjonalista Jason Azzopardi qal li jinsab Kburi bl-Espropriju tal-art tal-Fekruna f'San Pawl il-Baħar ma biċtejn art oħra pubblika f'San Ġwan u fis-Swiet. Investigazzjoni tal-Awditur Ġenerali dwar dan l-Esproprju wriet li l-poplu Malti tilef eluf kbar ta' ewro. L-artijiet pubbliċi ġew stmati ftit aktar minn 4 miljun euro, jiġifieri 700,000 euro anqas minn kemm ġie stmata l-art fil-Fekruna. Madanakollu meta mistoqsi minn use jekk hux ser jerfa' responsabilità ta' emilu qal li kellu raġun. Albert Mamol quddiem il-PAC ma kienx fl-interess tal-pajjiż li ssir l-esporprjazzjoni tal-Fekruna. X'responsabilità ser terfa' u se tibqa' tgħid li għandek raġun meta derċa l-mdiem ma messiex saret. Buċċi minn qudiem ngħid li kelli raġun. Fix-xhieda tiegħu quddiem il-Kumitat tal-Kontijiet Pubbliċi, l-Assistent Direttur fl-Awtorità tal-Artijiet Peter Mamo qal li dan il-ftehim ma messux sar, qal li fil-każ tal-esproprjazzjoni tal-art fil-Fekruna ma ntużatx il-proċedura li l-Gvern juża f'ċirkostanzi simili, iżda sar negozjar mas-sid privat qabel sar l-esproprju meta suppost sar bil-maqlub. U għasaħaq li jekk il-Gvern jagħti art minn tiegħu din għandu jagħmilha bil-prezz tiegħu u mhux bistima li ssir taħt arbitraġġ minn perit privat u arbitru li mhux perit kif seħħ f'dan il-każ. Jien il-prinċipju tiegħi hija li ħwejġien nivvaluthom ma nqabbadx nies esteri. Quddiem il-Kumitat tal-Kontijiet Pubbliċi xetu ukoll l-ex-Direttur Ġenerali tal-Proprjetà tal-Gvern Kburi. Huwa kien esprima tħassib tiegħu li l-esproprju tal-art kien se jsir ġimgħa biss qabel l-elezzjoni, iżda ddikjara li kellu direzzjoni bil-miktub mill-Ministru tal-Artijiet ta' dak iż-żmien Jason Azzopardi biex jalaq il-każ minħabba li din kienet wegħda elettorali. Madanakollu Azzopardi qalilna li jħossu Kburi b'dak li jagħmel. U Kburi fid-dawl tal. B'reazzjoni l-Partit Laburista għal fistqarrija li dan l-esproprju kien ikkritikat minn bosta bl-Awditur Ġenerali jagħmel rapport qiebes dwaru. Il-Partit Laburista fisser l-abusija ta' Azzopardi bħala arroganza ta' min ma jridx jitgħallem mill-iżbalji tiegħu u qal li l-piss kollu jinsab fuq spallejn Adrian Delija li ma jistax ikun kredibbli meta jibqa' sieket quddiem dan l-emil. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.